Meta tnejn filgħaxija ltaqa' l-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Leader of the House, il-Ministru Karm Mifsud Bonnici, naqas milli jagħti data meta se tiġi diskussa l-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern imresqa mid-deputati Jose Herrera u Michael Falzon f'isem l-Oppożizzjoni. Minkejja li din il-mozzjoni tresqet f'Ottubru tas-sena l-oħra u minkejja li flaqa li saret tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra f'Diċembru li għadda kien intlaħaq qbil li sal-aħħar ta' Jannar kellha tiġi diskussa, it-tnejn filgħaxija Karm Mifsud Bonnici baqa' ma jridx jagħti data għad-diskussjoni dwar din il-mozzjoni. Mifsud Bonnici baqa' ma tax data li qal li hemm deputati min-naħa tal-Gvern illi se jkunu msifrin u qal li minflok quddiem il-Parlament din il-ġimgħa ser ikun hemm għad-diskussjoni mozzjoni dwar is-sħubija tal-Kroazja fl-Unjoni Ewropea. L-Speaker Michael Frendo min-naħa tiegħu aċċenna għal bżonn li tiġi indikata data għal mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Min-naħa tagħhom ir-rappreżentanti tal-Oppożizzjoni fuq il-Kumitat, Angelo Farrugia u Joe Mizzi, saħħu illi dan it-tkaxkir tas-saqajn qed ikompli jiftaħ beraħ il-kriżi fil-Gvern li qed jibża jmur għal voti fil-Parlament.